kollox fidejk. Fejn tkun int, id-dawl jiddi ma labex il-jum u titnissel bis-sima fuq fommi kif inħares f'għajnejk mal-inqum. Kull fejn tkun int, qalbi bħeġġa tkun trid tersaq dejk, pols ġewwieni iħabbat bil-qawwa, emozzjoni li tiġbidni lejk. Fejn tkun inti u inti biss, jien irrid inkun ħares f'għajnejja, idejk saw f'idejja, issa qrib dejja, għadda niftik il-fuq mal-lejja. Jekk binar, jekk bil-lejl imħabbitna bla kejl, kemm fit-tajjeb ħażin tibqa' tkattar ba' snin, sar is-sejl